Fl-aħħar ta' dan ix-xahar se jkun qed jiftaħ il-bibien tiegħu it-tielet ħabba l-vittmi tal-vjolenza domestika u vjolenza abbażi tal-ġeneru fl-imtarfa hekk kif ix-xogħlijiet jinsabu fl-aħħar fażi tagħhom. Dan il-ħabb fit-tramuntana tal-pajjiż se jkun qed jopera wkoll 24 siegħa kuljum is-sena kollha. Wara li fi frar tal-2024 infitaħ l-ewwel ċentru f'Santa Luċija u wara dak fir-Rabat Għawdex, il-Korp tal-Pulizija beda jaħdem biex jimmodernizza l-binja fejn kienet l-assa tal-Pulizija tal-Imtarfa ħalli tinbidel f'ħabb li minnu topera wkoll it-taqsima tal-vjolenza domestika u vjolenza abbażi tal-ġeneru. Dan iċ-ċentru tal-Imtarfa se jkun qed joffri diversi servizzi ta' appoġġ u assistenza professjonali minn membri tal-Korp imħarġin apposta fl-aħjar sosten lill-vittmi tal-vjolenza domestika. Il-ħabs se jkun ukoll mammar b'tamir fejn il-vittma tista' tagħti x-xhieda tagħha il-bogħod mill-aggressur. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li grazzi għal tisjieħ ta' riżorsi umani, is-servizzi u l-infrastruttura, illum f'Malta tiġi rrappurtata l-ogħla rata ta' każi ta' vjolenza abbażi tal-ġeneru fl-Ewropa bi 48% kważi d-doppju tal-medja Ewropea skont il-Eurostat. Jekk hemm settur li l-Korp tal-Pulizija prioritizza fl-aħħar snin, bla dubju dan huwa s-settur tal-vjolenza domestika. Kien għalhekk li f'Ottubru tal-2020 waqafna unit madwar 20 uffiċjal, però minħabba domanda kbira rajna li fl-aħħar 5 snin rajna żieda ta' madwar 70%, illum għandna madwar 70 uffiċjal li qed jopera f'dan is-settur. Il-Ministru responsabbli mill-Intern, is-Sigurtà u x-xogħol Bajrin Kamilleri qal li dan hu parti minn kullana ta' proġetti li qegħdin isiru b'rabta ma' dan is-settur. L-Imtarfa li ser jibda jopera sal-aħħar ta' dan ix-xahar. Dan jingħaqad ma' diversi inizjattivi oħra li għamilna, panic alarms, liġi sabiex tagħti informazzjoni min jgħid f'relazzjoni dwar jekk il-persuna oħra kellux jew kellix, history ta' violenza domestika u diversi inizjattivi oħrajn. Nerġa' ngħid, nagħmlu kemm nagħmlu qatt mhu biżżejjed, però commitment ċar li nibqgħu naħdmu ħafna